Il-vape magħruf ukoll bħala e-sigarett, apparat li jsaħħan likwidu permezz ta' batterija u mbagħad tiġbed innifs minnu biex tieħu mill-fwar li joħroġ. Kuntrarju għas-sigaretti, il-vape ma fihx tabak. Ma' TVM News il-practice nurse fid-Direttorat għall promozzjoni tas-saħħa u l-prevenzjoni tal-mart, Marjella Galja, qalet li huma bosta dawk li jaħsbu li l-vape mhux perikolus għax jassoċjaw il-fwar tiegħu ma' dak tal-ilma. Madankollu wissiet li dan mhux il-każ. Fil-verità fil-likwidu ikun hemm ħafna sustanzi li huma perikolużi. Ġifieri nistgħu nsemmu nikotina, xi wħud minnhom il-gliċerina, il-propyl glycol. Staqsejna lill practice nurse Galja x'inhuma riski fuq is-saħħa relatati mal-vaping. Il-vaping sfortunatament jista' jwassal ħsara fil-pulmun u vaping fit-tul jista' jżidlek ir-riskju li jkollok mart kroniku fil-pulmun ukoll. Anki jista' jkun hemm ħsara fil-qalb. U n-nikotina ovvjament li xi kultant tkun hemm fil-vaping tista' twassal għal dipendenza fuq in-nikotina. Veru li l-vapes jagħmlu inqas ħsara mis-sigaretti? Jagħmlu l-istess ħsara, anzi xi kultant il-vape iktar perikolużi għaliex jinnormalizzaw l-imġiba ta' tipip. Jiġifieri jista' jkun li żgħażagħ l-ewwel jibdew bil-vape u mbagħad iktar tard imorru għas-sigaretti. Qalet li l-vaping l-aktar qed isir dejjem iżjed popolari maż-żgħażagħ għalkemm fisret ir-rata ta' vaping fost l-adolescenti Maltin bħala baxxa ħdejn dik ta' pajjiżi oħra Ewropej. Il-practice nurse Galja tat parir biex wieħed jieqaf mill-vaping. Il-kurzità u anke ovvjament l-influenza tal-ħbieb tagħmel impatt kbir fuq iż-żgħażagħ. Anke l-vapes kif jiġu bħala pakkeġġjar huma kkuluriti, trajenti, diversi forom, ġifieri dak li ikun kurjuż u jibda l-ewwel bil-vape. In-nikotina fl-adolescenza tista' taffettwa wkoll l-iżvilupp tal-moħħ u jkun hemm impatt fil-memorja u fl-attenzjoni. Irrimarkat li l-liġi dwar is-sigaretti tott ukoll għall-vapes u li bekk fost l-oħrajn dawn mhux suppost li jintużaw f'postijiet magħluqa u kif ukoll fil-vetturi privati fil-preżenza ta' tfal taħt is-16-il sena. Innotat li l-vapes l-aktar dawk li jintużaw darba biss u li għandhom ukoll il-batterija jagħmlu ħsara anki lill-ambjent u jaffettwaw li proċessar tal-iskart.